spettaklu ta' satin minn Laura Pausini, il-kantanta Taljana li żaret Malta għall-ewwel darba. Pausini saħret l-miet ta' meraturi u spettaturi oħra fil-ground tal-Luxol waqt il-kunċert li jifforma parti mit-tur dinji Primavera in Anticipo. Pausini ġiet Malta l-ewwel darba u passiet lid-dilettanti tal-mużika Taljana bil-vuċi soda u melodjuża li għandha. Matul il-kunċert, Pausini kantat siltiet mill-aħħar album tagħha iżda ma naqsitx li tinterpreta s-suċċess il-kbar tagħha bħal La Solitudine, il-kanzunetta li biha ddebuttat fix-xena u li permezz tagħha rebħet edizzjoni ta' Sanremo Nuove Proposte tal-1993. Bejn silta oħra, il-kantanta Taljana tkellmet mal-pubbliku u staqarret kif 16-il sena qatt ma sabet iċ-ċans li żżur Malta fil-waqt li talbet skuża lill-Maltin tal-li naqset minn tiġi Malta, qalet li l-post minn dejjem kien f'qalba u wedet li se terġa' tiġi żżur lill-Malta. L-artista Taljana raddet ħajr lill-ammiraturi għall-merħba li tawa, kif ukoll staqarret li f'Malta ħassitha qisha id-dar minħabba lill-Maltin jixbu ħafna l-Taljani. Jidher li tul din il-ġimgħa Pausini għażlet il-istadji ta' tur tagħha jkunu fi tliet gżejjer Mediterranji wara kunċert fil-kapitali ta' Sqallija Palermo nhar is-Sibt u l-kunċert f'Malta ta' tlieta flaxija nhar is-Sibt li ġej Pausini se tkun qed tagħti kunċert ieħor fil-kapitali ta' Sardenja, Cagliari.